Wasalna għal dana ir-raba' programm f'din is-sensiela ta' tagħlim fejn qed nitkellmu fuq ħajja ta' tifħir u qima, qed naraw x'inhi d-differenza bejn tifħir u qima. U llum għandna suġġett partikolari interessanti ħafna għal min verament irid jistudja xi tajt il-kelma tagħha. Illum se nirreferu għal dak il-post li semmejna fl-ewwel tagħlim tagħna f'dan is-suġġett fl-ewwel programm fejn semmejna l-post tal-qija fejn kienu waslu l-gniedes u fejn kienu ser jaqgħu u għax kienu ser jaqgħu iżda mess l-arka u għax mess l-arka miet. U għedtilkom li dana kien l-iktar post ċatt li setgħu jiltaqgħu miegħu matul it-triq. Għaliex kelma oħra għal qija huwa il-post hekk imsejjaħ andar. Huwa post fejn il-bidwi juża u jintuża ħafna bħala post fil-Bibja. Jissemma ħafna dan il-post. Fil-fatt huwa l-post fejn Alla kellem il-Mosè, qallu Mosè inża iż-żarbuna x'hawnhekk huwa post qaddis. Mosè kien qiegħed fuq l-andar. Huwa l-istess post fejn Alla waqqaf il-pesta milli tkompli timxi ġewwa Israel fi żmien David meta rid jikkastigah talli kien għamel iċ-ċensiment. Huwa l-istess post fejn Abraham kien ser joqtol l-Iżak, kien se jissagrifikah. Huwa l-istess post fejn Salamun bena it-tempju. Araw kemm huwa interessanti dan il-post. Li xednilkom fuq il-post fl-ewwel programm. Huwa post ta' separazzjoni. Ejja naraw x'inhu dan il-post isar. Dan huwa biċċa art illi l-bidwi jillixxa biex fiha jkun jista' jaħdem is-separazzjoni tat-tibna minn mal-qamħa minn massieri il-grain. U kien hemm żewġ mezzi partikolari kif kienu jagħmlu dana ix-xogħol. Wieħed minnhom kien billi jġibu l-annimali il-qamħa tiġi separata. Dak kien mezz, u mbagħad kien hemm mezz ieħor li hija il-kelma li hija isawtuh. U daw it-tnejn il-kelma tagħha l-Bibja tagħmel referenza għal dawn iż-żewġ modi meta titkellem fuq ix-xogħol fl-andar. Ejja ħanaraw xi tgħid il-kelma flimkien. U ħanibdew mir-rakkont ta' Rut, ir-rakkont li ħanitkellmu ħafna fuq Rut u Boas, interessanti dan ir-rakkont, imma ħanaraw xi jgħid il-ktieb ta' Rut fit-tieni kapitlu vers 17. Jaqra hekk. U damet tlaqqat fir-raba sa filgħaxija meta mbagħad daqqet iżbul li kienet laqtet sabet li kellha daqs efa xejn. U qed naraw li daqqet, ġifieri tagħti daqqiet. Bil-Malti sawtet il-qamħa biex tkun tista' tiġi isseparata. Din hija l-istess ħaġa li naraw anki jirreferi għalija Iżajja fil-ktieb tiegħu il-profeta interessanti ħafna Iżajja f'kapitlu 28 vers 27 fejn jgħid mhux bix-xadba jidirsu l-ħlewwa, anqas rota ta' karrettum ma jdawru fuq il-kemmun, iżda bil-ħatar iħabtu l-ħlewwa u b'qasba il-kemmun. Jiġifieri isawtuha, mhux jgħaddu minn fuqha b'dik li qedtilkom jien bil-ġebla jew nkella jġbdora jew xi xadba tqila, le imma kienu isawtuhom bil-speċi ta' qasba u waqt li qed isawtu fuq il-qamħa tiġi sseparata. Imma naraw ukoll referenza għal dana it-tip ta' xogħol permezz tal-annimali u dana narawh pereżempju fil-ktieb ta' Deuteronomju fejn jgħid kapitlu 25 vers 4 fil-fatt fejn il-famuża skrittura li ħafna interpretaw differenti għal skopijiet tagħhom fejn tgħid m'għandekx tagħmel is-sarima lill-gendus li qed jidres. Dana jiġifieri waqt li inti għandek il-gendus qed jaħdem ma tistax torbotlu ħalqu biex ma jikolx. Dan hemm ħafna raġunijiet għalfejn wara l-ewwel nett inti jista' jkun tibża li tant jkollok mill-qaħ li tispiċċa blaqlieħ. Jista' jkun li inti krejt il-gendus, m'għandek gendus u tikri, u allura ma tridx il-gendus ta' minant min krejtu jiekol minn fuq darek, hemm ħafna minn dal-affarijiet, imma Alla qed jgħid in-nisma' tagħmlux sarima mal-gendus li jkun qed jidres. Iżajja nerġgħu għall-profeta Iżajja, kapitlu 28 vers 28. Jaqgħu il-qamħ tal-ħobs jinsaħaq? Le. Għax il-bidwi ma jidirsux bla qiegħda, lanqas ma jaqpaddej bir-romblu tas-slitta. Dana biex nagħmlu referenza għal mod
kif isir dan it-tip ta' xogħol fuq dan il-post imsejjaħ Landar. Dan huwa l-post li ħanitkellmu fuq llum li huwa post fejn tiġi separata diġà għedna aħna il-qoxra mimma l-qamħa, mimma ċ-ċereali. Għalhekk huwa post ta' separazzjoni, imma spiritwalment ukoll huwa post ta' separazzjoni. U kull meta niltaqgħu miegħu fil-Bibja irridu nifqu u naħsbu għal xiex qed jissemma dan il-post. X'inhu s-sinifikat spiritwali f'din l-istorja meta qed jissemma il-post tal-Landar. Bħalma għedtilkom Landar huwa post importanti ħafna fir-rakkont ta' Boaz u Ruth. Nafu li dak iż-żmien meta mara kienet tormol meta kien imurtilha ir-raġel kienet tkun diffiċli ħafna biex tgħix. U għalhekk kienet tiġi mifdija mill-ewwel qarib tar-raġel tagħha. Dan l-affarijiet forsi aħna ma tantx nistgħu nifhmuhom bis-sistema ta' sistema soċjali li għandna fil-pajjiż grazzi l-mulej għal din is-sistema, imma għal min bħali imur l-Afrika biex jallem il-kelma jara dal-affarijiet bajnejha. Xi ħaġa li rajna s-sena l-oħra meta morna grupp minn Messianic Malta biex inwasslu l-kelma tagħna u naħdmu mal-ħbib tagħna ġewwa l-Afrika biex ngħinuhom jiġu l-qudiem, rajna kif is-sajjieda meta jiġbdu x-xbiki tagħhom dak il-ħut irqiq li joħroġ minn ġo x-xibka ma jiġbruhx. Huma jlaqtu bis-slieqpa fix-xibka dak li joħroġ minn ġo x-xibka u kien hemm ir-romol, nisa romol, illi jiġbru dan il-ħut u joħduh biex jagħmlu xi għaljotta jew inkella xi ħaġa tal-ikel bih. Interessanti għax anki meta rajni għadel il-pastor l-usma din hija parti mit-Torah, din hija xtajt il-kelma talla. U dak il-ħin dan għal-pastor li naħdmu miegħu aħna ġitu revelazzjoni ta' x'kien qed jiġri fil-komunità tiegħu u letteralment verament ir-revelazzjoni bidlitlu ħajtu. Meta ra li anki mingħajr ma jaf il-poplu kien qed iwettaq it-Torah seb wara issa li sar jaf kemm se jagħmilha aktar bil-qalb għax jaf li qed jaqdi l-Alla. U allura qed naraw li meta mara kienet tormol, meta kien imutira r-raġel, iridet tiżżewweġ l-eqreb relativ, l-eqreb wieħed li jiġi min-naħa tar-raġel u l-kelma hawnhekk hija jifdija, ir-raġel jifdija. Dan naraw anke fi Kristu li jenna l-arusa tiegħu jifdina permezz ta' demmu. Dan huma kollha messaġġi meta naqraw dal-istejjer meta ngħidu isma' it-Testament l-Antik jipponta lejn Jaxua għaliex għax Jaxua għamel dak kollu li hemm miktub fil-liġi, anke meta fdiena bħala l-arusa tiegħu. Ejja ħa naraw x'tajt il-kelma biex dejjem aħna dejjem għandna nibbażaw dak il-kelma qed tajt u fitxu fil-kelma talla. Iftħu l-Bibja tagħkom fil-ktib ta' Levitiku, kapitlu 25, vers 25. U dan il-passaġġ jaqra hekk. Jekk jiftaqar ħuk u dan li bieħ xi semm ir-raba tiegħu, jekk imbagħad jiġi xi qarib tiegħu bid-dritt tal-fidwa dan jista' jifdi dak li jkun bih ħuh. Interessanti. U hawnhekk fejn naraw issa l-istorja ta' Ruth u l-parir li qed ittija Naomi. U Naomi fil-ktib ta' Ruth it-tieni kapitlu vers 20 naraw dan ir-rakkont. U Naomi wieġbet lil mart bina imbira kum il-mulej li ma warrabx il-ħniena tiegħu la mill-ħajjin u laqqas mill-mejtin. U Naomi s-suktat tedilha dak ir-raġel u qaribna u hu li għandu dritt tal-fidwa fuqna. Allura x'qed naraw? Qed naraw li Naomi tħeġġeġ ir-Ruth sabiex tmulla l-qa ta' Boaz fejn kellu Landar fejn kien jidres il-qamħ. U tistenni sakemm jiekol u jixrob u mbagħad naraw kif waqt li kien rieqed Boaz, Ruth kixfet saqajn Boaz u mteddet ħdejh. Ejja naqraw ir-rakkont. Għaliex din hija xi ħaġa mossa interessanti ħafna. Il-fatt li kixfitlu saqajh hija mossa interessanti ħafna meta tiġi għall-fidwa. Il-ktib ta' Ruth kapitlu 3 vers 1. U Naomi, il-kunjata qalet lil Ruth, binti, ma jidhellekx li għandi nfittex li tinġabar għal ġid tiegħek stess.
U issa forsi Boas mhux qaribna, dak li int kont ma' tfajliet tiegħu. Ara l-lejla u jkun iderri l-andar tax-xejjer. Mur inħasel, indilek bil-fwieħa, xit fuqek l-aħjar il-bies u mur l-andar. Hawnhekk ħbib tiegħi, kull kelma għandha sinifikat. Ħanerġa' naqraħħulkom dal-vers. Mur inħasel, indilek bil-fwieħa, xit fuqek l-aħjar ħwejjeġ u mur l-andar. Tħallihx jarfek sakemm ma jkunx kiel u xorub. Meta mbagħad jimted sib il-post fej ikun mindud, mur ħdejh, ikxiflu n-naħa ta' riġlejh u mted. Mbagħad u jgħidlek x'għandek tagħmel. Naħseb sensiela sħiħa ta' tagħlim mhix biżżejjed biex anke nispjegaw dawn iż-żewġ tifrus. L-affarijiet spiritwali li hemm f'dak li Naomi qed tgħid lir Rut huma kbar ħafna u interessanti nistudjaw. Interessanti naraw x'ikun qed jiġri. Ejja ħankomplu ħanaraw. Mela, qed naraw li hemm konnessjoni bejn dak li jifdi u l-andar. U dina mhijiex xi ħaġa aċċidentali. Mhix xi ħaġa aċċidentali. Ftakru dejjem illi dak li fdina huwa Jaxua. L-andar huwa l-post fejn niġu innatu l-qima tagħna, il-post fejn issir is-separazzjoni. Ftakru x'għednilkom fil-programmi ta' qabel. Li tfaħħar il-mulej bil-kant bisfin blajjat huwa sabiħ importanti. Huwa praise, mhux praise and worship. Worship qima bil-Malti, il-qima ma tix bil-kant, il-qima ma tix bisfin, il-qima tija bil-mod ta' ħajja kif tgħix, kif tissepara ruħek biex tkun maqtuħ għal Alla. Għalhekk l-andar spiritwalment huwa l-post fejn aħna suppost jiġu isseparati. L-andar ukoll huwa post fejn isir il-ġudizzju ħbib tiegħi. Interessanti din. U dan naraw meta naqrawx għal Ħosea għal dawk li jqimu l-idoli u huma idolatri. Nsemmulkom ħafna kodwa mit-Testament l-Antika aħna li xnafu li dan it-talim ma jinstamax fil-knejjes moderni għax ovvjament knejjes moderni jipritkaw ħafna fuq it-Testament il-ġdid. Għaliex? Għax huma jgħidu l-liġi waqgħet il-liġi ma tixtod allura l-moment li jippritkaw minn fuq it-Testament l-Antik għandhom problema għax qed jirreferu għal xi ħaġa illi fil-fatt jgħidu sma di m'għadniex taħta, allura jekk m'għadniex taħta għalfejn qed tirreferi għaliha. Ma aħna li waslulkom il-verità kollha aħna ta' Messianic Malta, inwasslu l-verità kollha tal-kelma talla, kull ktieb tal-kelma talla huwa interessanti u qiegħed hemm mal-istudju ejja naraw x'qal Ħosea. Ħosea kapitlu 13 vers 3. Għalhekk ikunu bħal sħaba fis-sebħ hawnhekk qed jaqra fuq il-pagani fuq l-idolatri u bħal nida li tgħid malajr bħal karfa li ttir mill-qija rajt smajtuh qed jerġa' jagħmel referenza għall-qija għall-post tal-andar għaliex qed jgħid bħal karfa li ttir mal-qija għax xogħolhom kien wara li jidirsu l-qamħa wara li jsawtu l-qamħa u mbagħad il-bidwi kien jiġi u bil-pala jisib ġurnata li fija naqaziffa bil-pala kien jolli ftit il-qamħ u il-karfa l-qoċra kienet ittir. U kienet teqpa biss il-qamħa. Dak li għandu bżonn il-bidwi. Għalhekk Ħosea qed jgħid bħal karfa li ttir mal-qija bħal duħħan ħireġ mit-tieqa hawnhekk qed jgħid kif jispiċċaw il-ħżiena u l-ħżiena ħajspiċċaw allura qed jagħmel referenza għall-andar bħalma l-qoxra jttir marrieħ hekk se jiġrilhom f'dakinhar tal-ġudizzju il-ħżiena. Anke Mikkeja li qatt nisimgħu jiġi interpretat fil-knejjes. Mikkeja vers kapitlu 4, Mikkeja kapitlu 4 vers 11 sa 13. Hawnhekk qed naraw Mikkeja minn referenza għat-titolu tal-poplu ta' Iżrael x'inhu. Il-ġnus midrusa fuq il-qija ta' Zion, smajtuha, qedtilkom jiena illi l-andar huwa fejn Alla kellem il-Mosè għallu inżam is-sandli. L-andar huwa l-post fejn Alla fejn Abram kien ser joffri lil-Iżak. L-andar huwa l-post fejn David għamel it-tinda.
L-andar huwa l-post fejn Alla waqqaf il-mart li kien qed jinxteret bħala kastig ġewwa Iżrael. L-andar huwa l-post fejn Salamun bena it-tempju. Ġifieri da kollu sar fuq il-muntanja Morea, dik il-muntanja fejn illum hemm disgrazzjatament il-moskeja tal-Musulmani ġewwa Izrael ġewwa Ġerusalem. Imma għal dan il-post qed jirreferi Mikeja u qed jgħid il-ġnus midrusa fuq il-qija ta' Zion. Issa nġemgħu kontra tiegħek ġnus kotrana li qegħdin jgħidu ħadd itkasbar, ħajitpaxxew għajnejna b'Zion. Iżduma ħsibijiet il-mulej ma jafux. Il-pjan tiegħu ma għarfuhx. Għaxu ġabarhom qishom qatat fuq il-qija, qed taraw kemm temm ir-referenza għal dan il-post il-kelma ta' Alla. Bin Zion u idress. Min ser jidress? Minu bin Zion? Tafu minu bin Zion? Bin Zion jiena u inti. Aħna u li jitalla li għamlu parti minn Izrael. Għalina dan il-passaġġ. Qed taraw kemm interessanti li naqraw x'jgħidu l-profeti. Bin Zion u idress għax il-qan jien nagħmlulek tal-ħadid. Dwiefer saqajt nagħmluhomlok tal-bronz u int tfarrak bosta popli. Tħalli għal-mulej dak li tikseb minnhom, kemm interessanti da, dak li tikseb minnhom, dawk li inti terbaħ, dawk li jiġu miegħek, dawk li jemnu, dak tħallihom għal-mulej. U ġidhom lis-sit tal-art kollha. Anke David f'Salm 1 vers 4. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżduma bħal tibna li tajjara ir-riħ. Nerġa' ngħid David hawnhekk qed jagħmel referenza għal ħżiena huma bħal tibna li tittajjar mar-riħ fejn fuq l-andar. Meta il-bidwi qed jagħmel is-separazzjoni f'dak il-post fl-andar. Qed taraw ir-referenza ta' x'jiġri fl-andar ma spiritwalment x'jiġri fl-andar, separazzjoni, ġudizzju, maqtuwajn għal separati. Ġwanni il-Battista ukoll jirreferi għal Jaxua bħala dak li jidres u jissepara. Jaxua dak li jidres u jissepara l-qamħa minn mal-qoxra, jaħna narawa, dira Ġwanni tijinna narawa fil-ktib ta' Mattew, kapitlu 3, vers 12 fejn jgħidek. Il-midra edha fidu. Il-midra hija dik li jidres biha. Il-midra edha fidu biex iderri il-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fl-imħażen imma tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. Hawnhekk qed jagħmel referenza għas-sema u għat-tieni mewta permezz tal-ħruq fix-xmara tan-nar li nsibu fil-ktib ta' Revelazzjoni. U allura x'qed naraw? Qed naraw li l-andar spiritwalment jirrappreżenta il-post fejn jiġu separati issa anke it-tajbin mill-ħżiena. Huwa post ta' separazzjoni. Jiena u inti meta nkunu verament qegħdin ngħixu ħajja ta' qima, nkunu qegħdin ngħixu f'dan il-post, nkunu qed ngħixu fl-andar, meta aħna verament separati maqtuwajn għal Alla. Diġà rajna kif Rut hija simbolu ta' Izrael spiritwali. Rut hija mara Moabija, nedula aħna, waqt li Boaz huwa tipoloġija ta' Jaxxua. X'jiġifieri? Ġifieri Rut ma kienx parti mill-poplu Iżraelit, saret parti mill-poplu Iżraelit biss meta mitela r-raġel u ridet teqpa sejra ma' Naomi qaltilha niġi miegħek Alla tiegħek ikun Alla tiegħi u l-poplu tiegħek ikun il-poplu tiegħi. U hawnhekk allura qed naraw issa mara pagana, mara li ma kienx tal-patt, issa issir parti mill-poplu tal-Alla u għandha semmi mill-patt. Għaliex? Għax fdija Boaz li huwa Jaxxua bħali u bħalek. Aħna parti mill-patt li Alla għamel ma' Iżrael għax fdina Jaxxua bħalma Boaz feda lir-Rut. Taraw kemm sabiħa l-kelma tal-Alla. U allura naraw li Rut ġiet l-andar għax hi fil-bżonn. U hawnhekk irrispondi tal-ħlewwa ta' Boaz. L-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna ħbieb. Aħna rridu mmorru għax aħna fil-bżonn. Aħna għandna bżonn l-Alla. Għandna bżonn il-libnu.
Għandna bżonn li Jaxua f'ħajjitna, ma nistgħux ngħixu mingħajr Jaxua f'ħajjitna. Għalhekk irridu mmorru bħal Rut fejn l-andar. Hemmhekk marret Rut, hemmhekk irridu mmorru aħna. Ħaniltaqgħu mal-mulej, hemmhekk iltaqat ma' minfdija. Fil-post ta' separazzjoni, u hemmhekk irridu nintaqgħu ma' Jaxua jiena u inti fil-post ta' separazzjoni, l-andar tagħna fir-realm spiritwali. Ejja ħanaqraw, Ktib ta' Rut kapitlu 2 ħanibdew minn vers 8 għal min qed isegwina minn fuq il-Bibja. U Boas qal lil Rut, ara, qiegħda tisma' binti, tmurx tlaqqa tfalqa oħra u lanqas m'għandek twarrab minn hawn, iqpa' mal-ħaddiema bniet tiegħi. Żomm għajnejk fuq l-għalqa li jkunu jaħżdu u imxi warahom. Ara, wissejt il-ħaddiema biex ma jmissukx. Ma setgħux ikeċċuha, la volja kienet mowabita. Meta jieħdu klaċċ mur ħdejn il-ġarar u jixrob mnejn jixorbu l-ħaddiema. U niżlet wiċċa fl-artu qaltlu, din interessanti niżlet wiċċa fl-artu qaltlu ħabib tiegħi. Kif sibtħniena f'għajnejk u ħarist lejja, jien li jiena mara barranija. U wieġeb Boas, għaluli b'kull ma għamilt mal-kunjata wara l-mewt ta' żewġek. Ħallejt il-missiera kull l-omok u l-art walidek u tlaqt għalant il-poplu li int xejn ma kont tafu qabel. Kemm qed jgħid affarijiet sbieħ Boas hawn, qed jitkellem fuq u fuqek. Illi tlaqna kollox, tlaqna il-kulħadd akkost min ma jirġi ikellmek aktar għax issa qed temmen il-verità akkost dawk in-nies li jisimgħu mill-għalliema spiritwali tagħhom jaqtawk minn fuq Facebook. Ħallihom ħajaqtawk. Inti l-importanti ir-relazzjoni tiegħek ma' Kristu. U mbagħad huma jaħdu ħsieb huma affarijiet tagħhom. Boas qal lir-Rut, il-mulejja ħansek ta' għemilek. Ħlasek ikun sħiħ minant il-mulej Alla ta' Izrael li int ġejt tisken taħt ġwien ħajħ. Rut wieġbet, jalla nsib ħnina f'għajnejk, Sidi, għax int farraġtni u kellimt il-qalb tal-qaddejja tiegħek u għalkemm jien m'iniex daqs waħda mill-qaddejja tiegħek. Kemm hu sabiħ dan ir-rakkont għal min jieħu r-rivelazzjoni ta' spiritwalment x'qed jiġri bejn Boas u bejn Rut. Il-fatt li t-talba ta' Rut saret fl-andar ħbib tiegħi, fl-andar kienet meta tkellmet ma' Boas. Il-post fejn jiġu magħżul il-qamħ mill-qoxra huwa simbolu tal-bżonn li aħna bħala bnedmin għandna wkoll immorru f'dan il-post biex inkunu nistgħu niġu salvati. Sabiex inkunu nistgħu narfu lil Alla bħala s-salvatur u l-feddej tagħna. Hemmhekk Rut għarfet li Boas kien dak li jifdija. U hemmhekk aħna nistgħu narfu li Jaxua huwa dak li jifdina. Irridu bħal Rut inqattaw il-ħin tagħna jekk jista' jkun kuljum fl-andar mal-mulej. Għaliex għax l-andar huwa il-post fejn konna fil-fatt l-ewwel darba li intqajna ma' Jaxua anke jekk ma nafux. Għax il-mulejja fil-qalb, il-mulejja fli aħna qegħdin infittxuh, il-moment li aħna nagħtu ħajjitna lil Jaxua. Il-mulej jisma' talbna. Dan huwa l-post fejn aħna mmorru nagħtu qiema lill-mulej. Dan huwa l-post fejn il-mulej llum mbagħad ikellimna. Ma jistax inti tmur fuq l-andar, ma jistax tkun inti separat u Alla mhux ikellmek. Għaliex, għax Alla bil-forsi ikellmek biex kun jista' jisseparak minn fost il-ġnus. U jekk inti għadek m'intix tisma' l-Alla jgħidlek biex iżżomm is-sibt qaddis. Jekk inti għadek m'intix tisma' l-Alla jgħidlek biex iżżomm il-festi tiegħu, is-seba' festi li nsibu fil-Bibja. Jekk inti għadek m'intix tisma' l-Alla jgħidlek biex ma tikolx laħam maħmuġ. Inti għadek m'intix qiegħed fl-andar, għadek ma tħarġ f'dak il-post is-separat, għadek qiegħed barra minn dak il-post. Kemm importanti li nkunu fil-post tal-andar? Ħafna, għaliex, għax hemmhekk nerġa' ngħid, irridu niskopru, hemmhekk irridu nirrealizzaw li Jaxua huwa l-feddej tagħna. Ara x'jgħid Ġob? Ġob, kapitlu 19 vers 25, jien naf li d-difensur tiegħi ħaj.
u fl-aħħar fuq it-trab iqum. Daw jekk toqgħodu attenti għal dan il-kliem daw huma ħafna kanzunetti illi bihom infaħru l-mulej fil-knejjes ta' I know that my Redeemer lives. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj. Qed jgħidha Ġob. L-istess fil-ktib tas-Salmi, Salm 19 vers 14, u bil-gburija wkoll ħares il-qabbej tiegħek. Tħallija qatt taħkimni, imbagħad inkun blaħtija u ħieles mid-dnub kbir. Għaliex jaf li għandu bżonn salvatur. Jaf li għandu bżonn feddej. L-istess Salm 78 vers 35. Kienu jiftakru li Alla l-blata tagħhom, Alla l-oli il-feddej tagħhom. Qed taraw kemm hemm referenzi għal Alla li huwa s-salvatur tagħna, Alla huwa dak li jifdina. Għalhekk irridu nqattaw il-ħin fl-andar, għalhekk irridu nersqu f'dan il-post ta' separazzjoni biex Alla jkompli jnaddaf din il-qalb. Inaħki dik il-qalb tal-ġebel li għad hemm ġu ħafna u jpoġġi qalb tal-laħam. Fejn jkunu miktubin il-kmandamenti tiegħu. Ma Alla ma jistax jagħmel dan ix-xogħol jekk inti ma tidħolx fl-andar, fil-post fejn issir dik is-separazzjoni. Dan jiġri meta aħna niġu għand Jaxua anke fl-ar żmien tagħna. Meta inti għaddej minn problemi fil-ħajja, meta għaddej minn ċirkostanzi li mhux jgħinuk, meta għaddej minn problemi, ersaq fil-post ta' separazzjoni, idħol fil-qija, mur fuq l-andar. U l-mulej qiegħed hemm lest biex jifdik. Du u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. U iktar ma tara kemm hu tajjeb il-mulej aktar tirrispondi għalih, iktar ma tinduna kemm hu tajjeb il-mulej aktar tersaq fil-post ta' separazzjoni, aktar tersaq fil-post ta' qima, aktar tersaq fil-post tal-andar. Ejja ħana raw xi karattri issa li il-kelma tirreferi għalihom fil-post hekk imsejjaħ l-andar il-qija, illa nixab bħalma qedtilkom fil-bidu, il-kelma tagħna tagħmel ħafna referenzi għal dan il-post. Imma aħna ma nagħtux każ għax ma nafux spiritwalment dan il-post x'inhu. Imma llum ħadd m'għandu skuża, illum qed tisimgħu. Mhux l-uniku programm, mhux l-ewwel programm, ħanagħmlu ħafna, nagħmlu aktar tal-in fuq dawn l-affarijiet. Għax dan huwa s-sabiħ tal-kelma tagħna. It-threshing ground, il-post fejn tiġi separata l-qoxra minn mal-qamħa. Il-post fejn jiġi imneħħi minn ġofik il-ħażen tiġi isseparat maqtuħ għal Alla. Il-post fejn jsir il-ġudizzju, fejn il-ħżiena ħajtiru mar-riħ bħalma ttir it-tibna u jiqpa' it-tajbin. Interessanti, issa rridu naraw għalfejn jiqpa' it-tajbin, forsi mhux f'dal programm, tibżax nagħmlu oħor warajh, ħalli nimxu bil-mod. Għax kien hemm min jgħidilna jekk jista' jkun taġrux fit-tagħlim, nifhmu. Huwa tagħlim ġdid, tagħlim interessanti, min-naħa l-oħra ifhmu lilna li jridu ntukom ħafna. Ela li xi żmien qed jaġġel ma fadalx ħafna żmien ħbieb tiegħi. Għalhekk qed nippruvaw dak li nafu, dak li tallimna, dak li verament nemmnu li huwa l-affarijiet ħa nippruvaw intuwulkom ħalli tissaħħu, ħalli tersqu iktar lejn mulej. Ejja ħanaraw l-istorja ta' Gideon. Gideon illi naqraw fuq fil-ktib tal-imħalfin fis-6 kapitlu vers 11 fejn jaqra hekk. L-anġlu tal-mulej ġi u qatt taħt il-balluta li hemm fl-orfa li hi ta' Ġoas l-Abiżeri u ibnu Gideon. Kien qiegħed jidres il-qamħ fil-masar biex jeħilsu mill-aktar fis mill-Midjanin. Interessanti x'kien qed jagħmel hawn, kien qed jidres. Kien l-istorja tajlek illek illhom il-qamħu biex ma jaħduhomx l-edewwa, Gideon iddeċida li kemm jista' jkun jidirsu malaj. Imma hemm xi ħaġa spiritwali sabiħa fiha din l-istorja wkoll. Mela, x'naraw? Naraw qiegħed jidres fuq l-andar, kien qiegħed fuq l-andar. Għax il-qamħ hemmhekk ikun lest biex jiġi midrus. X'kien qed jagħmel? Kien qiegħed imbeżza, kien qed jidres, kien qed jissepara simbolu ta' ġudizzju ħbib tiegħi. Simbolu ta' ġudizzju. Gideon huwa dak il-bniedem li mexxa lill-poplu ludi ġewwa l-art imwiegħda u neħħa ħafna mill-popli idolatri. Dana diġà qrajna fuqha fil-ktib ta' Mikeja, jara min hu interessati jerġa' jmur hemmhekk, Mikeja kapitlu 4 versi 11
u 13 x'ser jiġri mill-idolatri. U dan huwa simbolu ta' Gideon x'qed jagħmel hawn meta qed jidres dan il-qamħ. Interessanti. Aħna edna inti tidres il-qamħ billi jew kollok il-gnides torbtilhom xadba jew ġebla tqila warahom u meta jkaxkluha fuq il-qamħ jissepara. Jew inkella jissawwat biskub bil-qasab. F'dan il-każ Gideon ma kienx qed jagħmel hekk. X'kien qed jagħmel Gideon? Gideon kien qed jidres il-qamħ fejn fil-masar. Il-masar x'tagħmel bih? Tasar l-għeneb. L-għeneb x'tagħmel bih? Imbit. U hawnhekk naraw allura il-ħobs u l-imbit jibda anke jieħu sinifikat fil-kelma tal-Alla. Interessanti. Interessanti li l-imbit u l-ħobs jaħdmu flimkien. Qed jidres il-qamħa blodda li bija jasar l-imbit. Bl-istess qamħ li deres il-kelma tgħidilna li Gideon għamel sagrifiċċju. U anke din hija xi ħaġa spiritwali ħbib tiegħi. Din ukoll hija xi ħaġa spiritwali. Ejja ħankomplu naqraw Ktieb tal-Imħalfin kapitlu 6 versi 19 u 21. U Gideon mar u ħejja Gidi u ħa efa tqiegħ u għamela ftajjar bl-ħmira. Interessanti di tal-ftajjar bl-ħmira dejjem titloġ veru. Il-laħam qiegħdu f'qoffa u l-meraq qiegħdu f'borma. U ġibuhom lu qoddiemu taħt il-balluta. U l-anġlu tal-mulej qallu ħu l-laħam u l-ftajjar. Mela qed naraw li daw Gideon ġabhom quddiem l-anġlu tal-mulej. Anġlu tal-mulej li fit-Testament l-Antik aħna dejjem ngħidu li jista' jkun aħna hekk nemmnu li kien Jaxwa. Anyway, u l-anġlu tal-mulej qallu ħu l-laħam u l-ftajjar. U qiegħdhom fuq il-blata u sawwa bil-mera. U hekk għamel. Imbagħad l-anġlu tal-mulej met tarf il-ħatar li kellu fidu u mes bih il-laħam u l-ftajjar u ħareġ in-nar mill-blata u ħaraq il-laħam u l-ftajjar. U l-anġlu tal-mulej qeb minn qudiemu. X'nifhmu minn dak kollu? Nifhmu li r-riżultat ta' dak li nagħmlu fl-andar huwa sagrifiċċju. Ix-xogħol li għamel Gideon offrih bħala sagrifiċċju. U hekk irdu nagħmlu aħna meta nidħlu anke aħna fil-post l-aktar qaddis, meta nidħlu fl-andar, ħbib tiegħi. L-andar huwa l-post l-aktar qaddis, huwa l-post fejn Alla jażel li jiltaqa' magħna. Fejn jiri biex jisseparana. U hemmhekk aħna ix-xogħol tagħna rridu nofruh b'sagrifiċċju. Hemmhekk fejn irridu niġu nofru t-talb tagħna dak li jfisser sagrifiċċju. Niġu hemm inqattaw il-ħin mal-mulej. Naraw ukoll fl-istess rakkont għal min uħobb jaqra dan ir-rakkont, inħeġġixkom taqrawhom dan ir-rakkonti, speċjalment issa li qed taraw sinifikat differenti tal-istorja. Mhux sempliċement storja imma hemm xi ħaġa li Alla qed jgħidilna fiha. Issa li qed tirċifu r-rivelazzjoni vera tal-kelma ħajja, marru qraw daw ir-rakkonti. U naraw ukoll meta Gideon saqsa lil Alla sinjal biex ikun żgur li se risalva Iżrael, x'kien is-sinjal li Alla ta' lil Gideon. Kien qallu Alla Gideon qallu ħanpoġġi s-suf fin-nofs u jekk jixxarrab is-suf biss. U l-andar jaqpa' nieġef, allura nemmen li huwa sinjal minn għandek. U hekk għamel poġġa s-suf f'nofs l-andar, is-suf ixxarrab u l-andar kien nieġef xott. U mbagħad qallu Gideon, Zawada, nipprovaw bil-maqlub mela ħija, ħa nagħmel is-suf fin-nofs. Jekk l-andar jixxarrab u s-suf jaqpa' nieġef, allura naf li din hija l-kelma tiegħek. U dak li ġara għat-tieni darba, din id-darba l-andar ixxarrab u s-suf kien baqa' nieġef. L-istess, dan jista' qed jissimbolizza l-andar li huwa Iżrael, l-andar li huwa fejn il-poplu tal-Alla jiltaqa', u s-suf jista' jkun dak li huwa sagrifiċċju. Hija teorija. Il-fattu li l-andar huwa l-post fejn Alla jażel li jissepara. Qed naraw anke f'dan il-miraklu. Is-suf jixxarrab, l-art le, l-art tixxarrab, is-suf le.
Bħalma diġà rajna l-Gideon jagħmel il-ħobs. Is-simbolu ta' l-andar u l-ħobs jerġa' jitfaċċa fil-Ktieb tal-Imħalfin fejn naraw il-Gideon issa anke jersaq lejn il-kamp tal-għadu. Għalhekk qedtilkom morru waqrawhom dal-istejjer għax minn dal-istejjer ħadd itgħallmu ħafna. U qed naraw issa l-Gideon mar bil-moħħbi biex jispjuna fuq l-għadu li kien qed miġbur biex jattakkhom u sema żewġ persuni u probabbli żewġ soldati li kienu qegħdin issa u wieħed ikellem il-ieħor. Ħa naraw x'qalu, u naraw x'ġara. Issa qegħdin fil-Ktieb tal-Imħalfin kapitlu 7 versi 13 u 14. U wasal Gideon u sema wieħed jirrakkonta ħolma lil sieħbu u jgħidlu. Ara ħlomt ħolma, rajt bħal ħobża tonda tax-xejr titgelbeb fil-kamp tal-Midjan. Ġiet ħdejn Arix, laqtitu u waqqatu. U qalbitu ta' taħt fuq. U l-Arix waqaf l-art. U sieħbu wieġeb u qallu din mhijiex ħaġa oħra ħlief ix-xabla ta' Gideon bin Joas, l-Iżraeli. Alla taħ fidejh il-Midjanin u l-kamp kollu. Din hija l-ħolma. Imma marrux ninsew x'ġara qabel dan kollu. Għalhekk importanti taqraw l-istorja kollha. Għalhekk l-importanti taqraw il-ktieb. X'ġara qabel dan kollu? Qabel dan kollu naraw li Alla dires, Alla separa 300 raġel għal-gwerra. Dik hija l-kelma Alla dires. Permezz tal-Ispirtu Santu indirsu 300 raġel li kienu l-ewwel frott. Kienu l-ewwel frott da 300 tal-armata li kellu Gideon. Imma flimkien daw 300 saru ħobża. Dan hu l-messaġġ sabiħ bit-tiegħi. Dan hu l-messaġġ li aħna dejjem iwasslu anke fit-tagħlim tagħna ġewwa mill-komunità tagħna Messjanik Malta. Malta Messjanika. Dan huwa t-tagħlim illi individwalment aħna Alla kollha għandna użu għalih. Kollha jrid jużana għalih individwalment. Kollettivament niġu bħal dak il-ħafna qamħ illi flimkien jifforma l-ħobża. Dak li ġaraw. Imma qabel saret dik l-armata li kien ħobża ta' 300 raġel Alla kellu jidrishom. Hemm ħafna affarijiet aktar fuq il-post ta' Andar u allura ħanoħduha bil-mod naqra. Ħalli jekk jista' jkun nisimgħu dak li intom qed tgħidulna ma naġlux fit-tagħlim, allura ħalli wasalna biex naqbdu suġġett ieħor, allura ħanħallu ħall-programm ieħor. Interessanti naraw x'ġara sissa malaj fuq qed nitkellmu fuq l-andar fejn il-post fejn issir is-separazzjoni tat-tibna minn mal-qamħa, spiritwalment huwa l-post fejn jiena u inti suppost li niġu isseparati għar Alla. Meta nidħlu fih, Alla jidrisna. Huwa l-post fejn aħna rridu nidħlu nagħtu qima. Huwa l-post ukoll fejn Alla jissepara l-ħżiena minn mat-tajbin. Huwa l-post fejn jissimbolizza anke l-ġudizzju. Imma fuq il-post tal-andar u xi jfisser għad hemm ħafna tagħlim, għad hemm ħafna x'nitalmu, għad hemm ħafna rivelazzjonijiet. Irridu naraw issa x'qed jgħidu profeti oħra u viżavi għal dak li ġara li Rut u l-Boas għax ta' Rut u Boas għadha ma wafqiċċaw, għad irridu nitkellmu aktar fuqhom. Imma kif qedtilkom dan ħanħalluhom għal programmi oħra. Infakkarkom illi aħna ta' Malta Messjanika l-komunità tagħna tiltaqa' kull nhar ta' Sibt għax aħna nżommu s-Sibt għaddis bħalma jgħid ir-Raba' Kmandament fl-10 ta' filgħodu fl-Akwa Marin Hall fit-Topaz Hotel Buġibba. Sakemm nerġa' niltaqa' fi programmi oħra ħbieb tiegħi insellmilkom.